Kien it-13 ta' Diċembru tal-1974 meta taħt xi taqliel il-poplu Malti Wawċi irħiela lejn Pjazza San Ġorġ fil-Belt Valletta biex jassisti għall-ewwel diskors tal-ewwel President tar-Repubblika ta' Malta, Serent Nimamo. 50 sena wara, dan l-avveniment se jiġi mfakkar bl-ispettaklu li jingħata l-isem L-Istorja Int. Din hija t-tema li ġiet magħżula għal dan l-anniversarju fejn dan il-jum nazzjonali qiegħed jingħata dimensjoni personali u umana fejn l-istorja ta' pajjiżna tiġi rikonoxxuta tassew bħala l-istorja ta' kull ċittadin Malti u Wawċi. F'konferenza tal-aħbarijiet tħabbar li l-qofol ta' dan l-anniversarju se jkun spettaklu audiovisiv L-Istorja Aħna li se jittella fit-13, l-14 u l-15 ta' Diċembru fi Pjazza San Ġorġ fil-Belt fejn il-faċċata tal-Palazz tal-President ser isservi bħala tila moderna li ser tajn biex tiġi rrakkuntata l-istorja ta' pajjiżna. Apparti l-50 sena Repubblika din is-sena l-poplu Malti Wawċi fakkar is-60 anniversarju mill-kisba tal-indipendenza.